il-mistiden tiegħi jiswa l-Eċċellenza tiegħu Monsignor Arċisqof Charles Scicluna. Insellimlek. Insellem lilek u l-kull min jagħti segwina x'illum mhux qed se ngħid biss semmija għal min ukoll qiegħed jarana wkoll. Fil-fatt irid nfakkar in-nies li barra isegwuna fuq ir-radju jistgħu jitlu fuq il-Facebook page tagħna RTK103 FM, fuq il-Facebook page ta' Newsbook, newsbook.com.mt u anki fuq il-website ta' Newsbook, newsbook.com.mt u tibatu SMS fuq il-numru 50612 kull SMS jiswa 12 il-ċentesimu ta' l-euro. L-SMS jisumbat jidru fuq l-screen u nkun nista' naqralkom ukoll. Fil-fatt ħana suġġetti li tkellimna fuqhom qabel kienu suġġetti varji, suġġetti li nitkellmu fuqhom issa huma totalment differenti. Ara Eċċellenza, is-soċjetà Maltija qed tinbidel. M'għandix kif kienet qabel, bil-pluses u l-minuses bil-tajjeb u l-ħażin tagħha. U nixtieq nitkellem miegħek kullum dwar allura ir-rwol tal-Knisja kif għandu jinbidel. Imma qabel nitkellmu fuq dan għax daħal kun is-suġġett prinċipali xtaqt reazzjoni minn għandek biex ngħid hekk. Fuq da f'xahar mietu 3 isqifijiet Maltin. U kont tafhom personalment inti naħseb ftit jew lilhom it-tlieta. U hekk kif tkun laqtitek inti din il-ħaġa? B'mod differenti għaliex fil-każ ta' Adeodato Mikallef, dawn it-tlet isfijiet kienu Monsignor Adeodato Mikallef, Monsignor Silvestro Magro u Monsignor Manuel Barbara. It-tlieta reliġjużi, Terezjan, Franċiskan, Minuri u Kapuċċin. It-tlieta konna nafhom personalment kif għattinti fil-każ ta' Adeodato Mikallef il-mibki isqof li ħadem ħafna fil-Kuwait għal ħafna snin. Kien ta' età matura ħafna. Kont mort naraħ anke l-isptar fej kien qiegħed jiġi ikkurat u kellna ċans inselmu l-xulxin nitolbu fl-imkien u tlabtu jitlob ħafna lija. Bħalma ġara wkoll fil-każ ta' l-isqof Silvestro Magro li wara li ġie mill-Libja kien hawn Malta u dan l-aħħar kien marit u il-provinċjal ċempilli għalli Monsignor għalli l-isqof Magro mhux tajjeb u mort naraħ ukoll fid-dar ta' kura li għandhom il-patrijiet Franċiskani Minuri Baħariċċa u kellna ċans nitolbu fl-imkien. L-isqof Magro meta iltqajt miegħu kien ġurnata qabel ma sejjaħlu l-mulej, kien ħafna dajjef imma għarafni u berikni u kollax, tlabtu jberikni. Fil-kas ta' l-isqof Manuel Barbara, il-mewt tiegħu kienet xokk kbira l-kulħadd għaliex l-isqof Barbara kien relativament żgħir fl-età u miet waqt l-irqat fil-5 ta' Jannar. Kelli l-opportunità u anke ngħid jiena id-dover li nipresidi l-funerali tagħhom u hekk nagħti sinjal ukoll mhux biss ta' solidarjetà mal-familji reliġjużi minn fejn ġew daw it-tlet isfijiet missjonarji li l-mulej sejħilhom fi żmien xahar, f'temp ta' xahar, tlifna 3 isfijiet Maltin li ħadmu fi snin foqsma differenti tal-missjoni tal-Knisja, Monsignor Adeodato Mikallef il-Kuwait, anki waqt il-gwerra tal-Kuwait. U dik baqa jissemma ħafna fuq, jien kont intervistajtu fit-tul fuq l-esperjenza tiegħu fil-Kuwait waqt il-gwerra. U anke għalli l-istima li biha żammew minħabba li għamel hekk. Iva, u anke fil-messaġġi li waslu, interessanti ħafna li kellna l-funeral f'live streaming minn San Juan u kien segwit ħafna wkoll mill-Kuwait. U il-messaġġi li waslu il-kol kemm huma fakru din il-ġenerożità kbira ta' isqof li jibqa' mal-poplu tiegħu f'ċirkustanzi terribli biex tajta naqra soft, terribli. L-istess għamel l-isqof Silvestro Magro. Dana kien isqof li ra Bengazi ra il-Knisja tiegħu tinqered dan. Mhux biex tiġi segwestrata
użawwa għal affarijiet profani, ma batra tinqeret, ġifieri kellu imur tripli biex għaliex hekk kien titlob is-sikurezza tiegħu, dam il-Libja kemm seta' ċirkustanzi diffiċli ħafna, u meta ġi Malta, niftakar mort insellimlu, kien jidher bniedem li għadda minn tbatija kbira, b'mod speċjali tbatija psikoloġika, x'hemm tbatija fiżika. Hemm it-terrur fiżiku, imma it-tbatija psikoloġika mbagħad ikollha effetti kbar u Silvestru jiena sejjaħtlu martri. Martri għaliex għalkemm ma ċarċarx demmu ta' ħajtu f'diffikultà kbira u b'xhieda ta' fedeltà lejn il-poplu tiegħu. L-Isqof Barbara ta' ħajtu b'mod differenti u kien jiġi Malta ta' kull sena b'mod regolari u ma kienx jiġi Malta biex għal ftit mistrieħ, imma anke kien jiġi Malta biex jagħmel fundraising għad-diocesi tiegħu biex isib min jista' jgħinu, u l-mod kif kien jitkellem fuq l-eżiġenzi kunu juru d-diffikultà ta' Isqof missjonarju li jrid ikompli jassigura lejxin tas-saċerdoti dioċeżani tiegħu, li jħossib il-katekisti għaliex l-Afrika mhux biex is-saċerdoti ma l-katekisti wkoll huma parti importanti ħafna mill-pastori tal-Knisja, u kien ukoll magħruf kont niltaqa' miegħu sikwit ukoll fil-laqat li kien ikonna tal-Child Protection għax hu kien inkarikat mill-isfiet meta nkont Ruma u anke dal-aħħar kemm ili Malta bħala Isqof. Konna niltaqgħu f'konferenzi li għandhom x'jaqsmu ma' Child Protection u kien jiġi rappreżenta l-isfijiet tal-Kenja fuq il-kwistjoni tal-tutela tal-ħarsien tal-minuri minn l-abbużi u minn kull kwalità ta' ħsara li jista' jsirilhom. U kien bniedem attiv ħafna f'kultura fejn din il-ħaġa jew ma tissemmiex jew titatta kemm jista' jkun malajr. U kellu din il-vuċi profetika li bħalma qalu l-isfijiet Kenjani li ġew apposta Malta għal funeral tiegħu li it-telfa tiegħu tinħass mod qawwi. Jiena għadt mod speċjali fil-funeral ta' l-Isqof Barbara li hemm bżonn nibqgħu nitolbu biex il-Mulej berikna bħalma berikna dejjem bi spiritu missjonarju. Għaliex rikkezza enormi di hija rikkezza kbira, ġifieri met inti mill-missjonarju tiegħek jintażlu l-isfijiet u għatanna isfijiet missjonarju fil-Honduras. Għandna lil Vincente Costa li issa kważi Brażiljan tant ilu hemm, imma l-kemm huwa proud li Mirber Kirkara wkoll evidentement. Bħala Deodato. Bħal Deodato Mikalle, right, ġustament. U għandna isfijiet missjonarji li jagħtu xhieda sabiħa. Anke l-isfijiet bħalna lil Joe Spiteri minn Ħalluqa li huwa nunzju, imma f'pajjiż missjonarju, ġifieri l-Afrika, u jgħix mal-poplu fejn qiegħed rappreżentant tal-Papa u jrid jieħu ħsieb imbagħad jipprovdi bil-pariri tiegħu, bir-riċerki li għamel l-aħjar isfijiet għal dak il-pajjiż responsabilità kbira. Anke missjoni bħal tan-nunzju Joseph Spiteri hija missjoni altament missjonarja. Talment, ma nafx 3 isfijiet f'xahar. Inti m'għandekx qed iżomm il-weraq ta' żebbuġ fil-but. Le, għax jgħidu Ruma tal-limt, kienu jgħidu meta għal-kardinali jgħidu ngħidha għaliex dina tradizzjoni qawwija Ruma, meta jmut l-ewwel kardinal, imorru jagħmlu it-testament il-kardinali l-oħra, għax fuq 3 toqgħod il-Burma, meta jmut it-tieni wieħed imorru jqerru. Meta jmut it-tielet wieħed jagħmlu festin għax ħelsu għal dik id-darba. Jiġifieri testament, rara u festin. Ma xorta jmorru l-funerali taw jibkull dak li kull kollegi tagħhom. Jiena ma kellix ċans nagħmel festin għaliex inti ma tkunx taf meta se jsejjaħlek il-mulej u l-Arċisqof m'għandu l-ebda dritt fuq ħadd ieħor li ħadd m'għandux, imma jien għandi talba inħobb nallima lill-poplu u min jaf kemm il-darba jisimgħuni ngħidha. Lil Ġesu ngħidlu
Meta trid inti, għax wara kollox hu meta jridu. Ekku. Imma ngħidlu jien minix maġġel. Inti għalmenu biex ikun jafu. Ġifieri hija minix maġġel, issa mbagħad jagħmelu xorta se jagħmelu. U kulħadd jotoġbu ta' dit-talba. Qabel nibdew fuq is-suġġett tal-lum, għaw xi ħadd batilna SMS fuq ħalluqa. Għal ma nistax nifhem kif il-parroċċa ta' ħalluqa bqajna b'qassis wieħed. Ejja mhux assis wieħed full time. Din hija problema mhux żgħira. Kien hemm viċi li biftehim għandu issa missjoni oħra importanti ħafna. Mhux faċli naqbad ngħid isma' jiena se nibgħat viċi millum għal-għada. Kull parroċċa tieħu pjaċir li jkun hemm viċi wkoll, naf li l-kappillan qiegħed anke taħt ċertu pressure, speċjalment fil-weekend, kien hemm diġà min għalli b'din il-ħaġa. Sfortunatament il-qudiem se naslu, forsi diġà bdejna, bil-parroċċi mingħajr viċijiet. Tajjeb il-poplu jkun jaf. Jiena meta tħalt is-seminarju, konna 60 seminarista, inti meta tħalt f'Areġew kemm konna? Konna iżjed, għaxara, kien hemm dak il-grupp tal-50. Kien hemm grupp Umma kien hemm maħna u gruppi ieħor. Aħna maħna fil-1978 seminaristi b'kollox konna 60. Illum b'kollox is-snin kollu ma 16. Ġifieri. U Malta żdiedet il-popolazzjoni. Il-popolazzjoni żdiedet, biss it-twelid ma żdiedx. Bħala proporzjon ta' twelid li naqas drastikament, mhumiex qed jitwildu tfal. Bil-proporzjon bqajna l-istess kemm hemm popolazzjoni ta' żgħażagħ għandna fis-seminarju. Hija proporzjon skont il-popolazzjoni żagħżugħa. Aħna l-eżiġenzi qegħdin jikbru għax il-popolazzjoni veru qiegħda tikber ukoll, imma jiena rrid naħdem bil-kleru li għandi, mhux dak li m'għandix. Jiġifieri jista' jkun li aħna resqin lejn parroċċi fejn ikun hemm il-kappillan bħala l-uniku saċerdot. Niġu għas-suġġett tagħna u qabel insaqsik nirringrazzja lil Sur Mark Borx li qed isegwina u li qal li jekk nirriżenja jien tinbidel il-Knisja kieku faċli daqshekk nagħmilha bla ebda għaġla ta' xejn. Imma fis-soċjetà tagħna, s-soċjetà Maltija qed tinbidel. U il-fatt li konna qassisin inqas ukoll sinjal ta' din il-bidla. Imma ħan jieħdu xi sinjali oħrajn li jgħidula tas-sekolarizzazzjoni. U nitkellmu ftit dwar iż-żewġijiet. Statistika li ġiet preżentata fil-Parlament turi li l-att ta' żewġijiet ċivili huma iktar is-sena li għaddiet u anke qabel iktar miż-żewġijiet reliġjużi. X'tgħidlek din l-istatistika lilek? L-ewwel nettgħidli għaliex meta tanalizzati realizza li hemm żwiġijiet li jsiru bejn dawk li mhumiex Maltin ma dawk li mhumiex Maltin, barranin ma barranin. Hija xi ħaġa tajba l-industrija tal-pajjiż li l-industrija ta' żwiġijiet Malta qiegħda tiżdied u daw ħafna drabi ikunu ċivili. Ġifieri kien hemm madwar 800 minn dik l-istatistika ta' żwiġijiet ċivili li kienu barranin li ġew Malta biex jiżżewġu Malta, għax Malta toġobhom. Aħna nieħdu pjaċir li barranin jiġu hawnhekk biex jiżżewġu u jibqgħu jiftakru f'Malta fir-risq it-tajjeb u l-ħażin. Nispera jkollhom risq tajjeb għax inkella jibdew jidgħu b'Malta għax ikunu żżewġu għaw. Imma ġifieri hija industrija qawwija li qed tikber u allura qed iżżid ukoll in-numru ta' żwieġ ċivili. Barra minn hekk għandna wkoll id-divorzju issa. U met inti għandek persuna divorzjata li ma ġabitx in-nullità bil-Knisja, biex tiżżewweġ biċ-ċivil, ma tistax tiżżewweġ bil-Knisja, dik huwa fattur soċjali li jinkoraġġixxi wkoll iżid in-numru ta' żwieġ ċivili. Biss il-Maltin li jistgħu jiżżewġu bil-Knisja meta jaħsbu fi żwieġ bil-Knisja. Jiena niltaqgħu wkoll ma' koppji li jixtiequ jirregolarizzaw is-sitwazzjoni tagħhom għaliex xi-xewqa tagħhom hija li jiżżewġu bil-Knisja. Anke min ma jistax jiżżewweġ bil-Knisja, jixtieq jiżżewweġ bil-Knisja, ma wieħed jaf li hemm regoli stretti ħafna fuq iż-żwieġ bil-Knisja. Jiena meta
kull sena nagħmel il-qudiesa għal dawk li se jkunu jiżżewġu. Huwa waħda mill-okkażjonijiet rari kważi fejn ma jkunx hemm post għan-nies fil-konkatedral ta' San Ġwan. Dis-sena kien esperjenza qatt ma kellna tanġew żgħażagħ għal din il-qudiesa li nagħmlu għal koppji li se jżewġu dis-sena li minnhom rajthom bil-wifqa u din ma tantx toġobni jien li dak li jkun jagħmel sija bil-wifqa. U għettilhom itelgħu fil-postijiet tal-kapitlu, ġifieri għal darba minn flok il-kanonċi kien hemm l-arajjes, mhix ħażina, u anke fuq il-presbiterju peress fejn jkun hemm il-konċelebranti, u hekk il-katedral kien mimli mhux biss fil-post tal-lajċi, imma anke fejn hemm suppost il-kapitlu, l-kanonċi u l-qassisin kien mimli arajjes li se jagħtu s-sagrament tal-imħabba, sagrament ta' żwieġ xulxin ħaġa sabiħa ħafna. Ġifieri jekk aħna nieħdu din il-balg kbira ta' barranin li qed jiżżewġu Malta u allura qed jiġu jirreġistraw iż-żwieġ tagħhom hawnhekk bħala żwieġ ċivili, aħna nirrealizzaw li l-proporzjon għadu dak li kien dejjem. Interessanti ħafna li uħud minn dawn in-nies barranin li jiġu Malta żwieġ ikunu interessati għalkemm ma jistgħux jiżżewġu bil-Knisja li jkollhom il-messa xena ta' żwieġ fil-Knisja. Fil-fatt anke Newsbook kellu l-istorja is-sena li għaddiet ta' koppja Asjatiċi li marru u talbu li jkollhom qudiesa ta' parsi qudiesa u kien hemm wieħed li besta qassis. Ma kien qassis xejn u rrid li għamlilhom ċivili għamlu ta' parsi rrid fil-Knisja. Jiġifieri kultant min ma jistax jiżewweġ bil-Knisja jkollu kollaġġ għal ritwal sinifikattiv ta' żwieġ reliġjuż. Ma fil-fatt li qed ngħidu jekk mill-lista ta' żwieġijiet ċivili jekk qed imhemm sew. Dak il-barranin li jżewġu barranin u mal-lista ta' żwieġijiet reliġjużi li tal-gvern iżżid kemm ta' għawdex għax jien informat li ma kienx inkluża u dawk li Bat ikun hemm ejwa qed tfakkarni li jkun hemm ukoll żwieġijiet reliġjużi li ma jkunux reġistrati u allura fl-istatistika tal-gvern ma jidrux għaliex ikunu żwieġijiet ċivili li mbagħad jiżżewġu biċ-ċivil għaliex qed jistennew waħda mill-partijiet qed tistenna sentenza ta' Tribunal tal-Knisja għadha ma waslitx jiżżewġu biċ-ċivil, meta mbagħad is-sentenza tiġi pożittiva u jkunu jistgħu jiżżewġu bil-Knisja, ma jsirx żwieġ rikonoxxut ċivilment għax dak ikun diġà hemm bejn iż-żewġ bejn l-istess koppja, allura mbagħad issir ir-rit reliġjuż li jbierek iż-żwieġ ċivili għaliex issa jista' jitbierek. Iż-żwieġ ċivili meta mbagħad l-impedimenti dak li jfixkel iż-żwieġ reliġjuż jiġi jinħall jista' jiġi mbierek bir-rit ta' żwieġ u fiċ-ċivil jibqa' dak iż-żwieġ ċivil imma l-Knisja tbierek u mbagħad la tista' tbierek il-Knisja tbierek. Xi ħaġa oħra index ieħor xi ħaġa li turi il-proċess naturalment l-ammont ta' nies li jmorru qudies il-ħadd. U l-Knisja minn żmien għal żmien kienet tagħmel ċensiment għamlet wieħed mhux hekk fit-tmiem tas-sena li għaddiet. Wasalna x'imkien qegħdin qrib ir-riżultat. Dan mhux sigriet li mill-aħħar ċensiment li sar fl-2005 inqas nies qed imorru l-qudies tal-ħadd, jiena mhux qed ngħid xi ħaġa li se tidher headlines għadha fil-ġurnali. Li ridna nkunu nafu hija li jkollna profil li iżjed ħaġa importanti, iżjed minn numru, il-profil tal-komunità li qed tiġi l-qudiesa nhar ta' ħadd bħalissa. Inti tieħu snapshot, jiġifieri aħna għażilna ħadd u inti isek għandek ritratt, tieħodli ritratt illum nawdura li jekk toħodu li sen oħra ma nkunx x'inti se tkun irqa. Imma dan affarijiet u naqtax. X'inti ekku, hope flows eternal. Imma ġifieri inti meta tieħu snapshot qed tieħu ritratt ta' dak li jkun f'mument partikolari. Il-għada jista' jkun iżjed u jew nkella inqas. Barra minn hekk li interessana ħafna nkunu nifhmu iż-żgħażagħ kien hemm, l-anzjani kien hemm, l-età medja kien hemm, dawn affarijiet li qed jiġu analizzati u min inkarigat
Għax hemm minjera ta' informazzjoni li qed tinġabar, għandu iż-żmien tiegħu, tippretendix li se nagħtulek malajr, imma meta toħroġ l-informazzjoni kollha u bħalissa qegħdin f'dan l-istadju nipproċessaw, min ħasem għandu dritt jgħid issa aħna ħadna sem f'dan l-eżerċizzju m'għandniex dritt inkunu nafu, ovvjament inti ħadd sem fl-eżerċizzju u anke l-poplu ġenerali u għandu dritt ikun jaf ir-riżultati x'inhuma u naħseb jekk ngħidu hemm bżonn it-trasparenza fid-dinja rridu nkunu aħna l-ewwel li nagħtu l-eżempju. Jiena qed nimpenja ruħi li r-riżultati kollha jkunu pubblikati, imma l-esperti li huma responsabbli milli proċessar ta' din l-informazzjoni qed jgħiduli jekk inti tibda Monsu Jaċisov tagħti riżultati hekk ma tkunx qed tagħmel servizz il-poplu għaliex meta inti tanalizza sew ir-riżultati jafu jitbidlu f'parroċċa. Pereżempju, il-profili jippermettilek li inti tkun taf parroċċa kemm residenti minn dik il-parroċċa marru l-qudies, mhux bil-fors dik il-parroċċa. Anke x'imkien ieħor. Anke x'imkien ieħor. Din il-ħaġa li jiena jekk ngħid isma' f'dik il-parroċċa marru ftit, imma kien hemm pereżempju grupp minn dik il-parroċċa għamlu rtir. Ma kienux fil-parroċċa, imma dawn huma nies impenjati, pereżempju għandhom daw jieħdu żmien. Anke il-profiling ta' età u anke jinteressani ħafna hija informazzjoni verament prezzjuża lija li ma ħin qed jippreferu n-nies. Is-sibt fil-għaxija, il-ħadd fil-għaxija, tiddependi minn żona rurali u żora fil-belt. Hemm ukoll informazzjoni oħra li aħna għamilna permezz ta' survey differenti. U dan l-ewwel darba li sar da survey. Dan l-ewwel darba li sar survey li huwa statistikament validu għaliex jiena insistejt ħafna li jekk se nagħmlu survey, meta joħroġ ir-riżultat tiegħu dak li jkunu jifhem fl-istatistika ikun jista' jgħid dan tista' timxi fuqu. U anke tista' anke tagħmel projections fuq, tista' tippjana fuqu. Jiġifieri is-survey li għalunna għall-popolazzjoni ta' Malta li jkun validu jekk tagħmlu biżjed mhux se jkollok differenzi li huma sostanzjali u għalli jkollok 1000 risposta. Ġament 500 biżejjed għallunna, imma ħna għamilna sample ta' 1000 risposta biex jikollok 1000 risposta ti tagħmel iżjed surveys għax ikun hemm min ma jridx jirrispondi. Bit-telefon sar, kumpanija stabilita, kien hemm mistoqsijiet mhux biss fuq il-quddies, imma anke fuq il-fidi ta' dak li jkun, fuq il-kultura tiegħu, l-appartenenza reliġjuża kien hemm min risponda li mhuwiex Nisrani, mhuwiex Kattoliku, u anke l-atteġġjamenti tagħhom għall-eżistenza ta' Alla, għall-mewt, għall-ġenna u l-infern. Da se jagħtina profiling differenti tal-popolazzjoni in ġenerali u għamilna wkoll dak li jgħidulhom headcounts, jiġifieri. Fil-miliet pereżempju jintlabt il-kappillani uħud mill-kappillani tawni biex ngħidu dati preċiżi, tawni numri preċiżi u dak ukoll inti jkun tista' jgħinek tara d-differenza bejn ħadd normali fis-sena u ħadd jew nkella festa pubblika importanti bħal l-miliet. Dak huwa wkoll biex ngħidu hekk element ta' analiżi importanti. Meta ikonna daw ir-riżultati kollha flimkien, aħna bessibna nippreżentawhom kif il-poplu għandu dritt ikun jaf, imma wkoll jiena nixtieq li nippreżentawhom f'kuntest ta' se nagħmlu issa għandna daw. Xi jfissru? Ovvjament jiena meta nagħti raw data dak li jkun jista' interpretom mill-perspettiva tiegħu, għandu dritt. Ma jiena jinteressani wkoll ngħid issa da xi jfisser il-Knisja f'Malta fejn qiegħda. Jien qed nistaqsi wkoll il-isfi sħabi meltaqa' magħhom barra minn Malta anke Ruma kont hemmhekk il-ġimgħa għeddiet fejn qegħdin il-pajjiżi Ewropej. Franza per eżempju 4%, l-Italja 10% morru il-quddis il-ħadd. Ma ġifieri aħna meta naslu għal kwota irridu wkoll narawha għax aħna mhux biss parti mill-Ewropa
politikament u ekonomikament imma anke kulturalment. Ormai is-sekolarizzazzjoni jew il-mod kif il-bniedem iqatta mill-ħin, iqatta l-ħin huwa parti mill-kontinent Ewropej. Ġifieri l-għażliet tal-poplu tagħna jirriflettu l-kultura moderna. Aħna se jkollna biex ngħidu informazzjoni fuq xiex nirriflettu u fuq xiex naħdmu wkoll. Ix-Knisja titwieġeb għal dan issa għalkemm dan riżultat għadu mhux f'idea l-Knisja. L-Knisja kienet impenja truħa li joħroġ pjan pastorali mill-bidu ta' Jannar. Qegħdin issa jisu fl-aħħar ta' Jannar. Ġara, meta hu previst li joħroġ dak pjan pastorali? Il-pjan pastorali li huwa fuq żewġ binarji iddiskutejnieh fl-Assembleja Dioċeżana li qed nagħmlu għal ħabta ta' Kristu lejn l-1 ta' Novembru. Iddiskutejniha wkoll fil-livin tal-kappillani li sar wara l-miliet fil-bidu ta' Jannar. Il-binarju huma l-evangelizzazzjoni u djakonija biex niftehmu għax dawn huma żewġ kelmiet bil-Grek, l-aħbar it-tajba u l-qadi li huma biex ngħidu hekk ir-ruħ tal-missjoni ta' Ġesu għaliex hu ġie biex iħabbar is-saltna u hija aħbar tajba imma ġie wkoll biex jaħsen ir-riġlejn, ġifieri tagħna l-mandament tal-qadi, tad-djakonija, tal-imħabba ta' bejnietna. Jiena qafas naqra l-brejkijiet għaliex dawn iż-żewġ proposti, waħda minn Fader René Camilleri u l-oħra minn Fader Monsignor Charles Cordina, kienet baqalhom jisu ruħ li taqadhom it-tnejn. U jiena dina ma sibx li għatta pubblikament, imma ma importax ngħidu hawnhekk. Meta nitlob fuq din il-ħaġa, kultant fit-talb tirrikorri l-istess immaġinu. Jiena meta jiġri li hekk fit-talb fuq xi ħaġa ngħid xi ħadd qed jipprova jgħidli xi ħaġa. Mhux qed jibgħat li SMS, imma naħseb xi ħadd li l-qalbi qed jgħidilha xi ħaġa. U jiena meta naħseb fil-pjan pastorali, naħseb dejjem fl-esperjenza ta' ħattilejt ta' Ġesu mad-dixxipli ta' Emmaus. U rakkont ta' dixxipli ta' Emmaus fih il-moment meta Ġesu jispjega l-kelma lil nies li għalkemm kienu jafuha ma rridux jaċċettawha. Ġifieri dawn id-dixxipli ta' Emmaus kienu semgħu li Ġesu qam mill-imwiet bħalma smajna aħna. Imma daw qalu isma' daw ħmerijiet tan-nanniet ħammorru lem. U lilu qalulu inti l-unika barrani li ma tafx ġara, u issa dan għaddew 3 ijiem ta' ġew xi nisa qalulna, issa nanniet, mhux tan-nanna daw, u sejrin lura. U jispjegalhom anke il-regola tas-salib u intom mhux hekk kellu il-liben ta' Alla jgħaddi għall-glorja permezz tas-salib. Hemm il-mument ta' tħabbira, hemm il-mument imbagħad fejn jarfuh fil-qsim tal-ħobs li huwa wkoll is-sagrament tal-qadi. Ġifieri jiena naħseb din ir-ruħ issa rridu biex anke tillonċjah b'mod b'narrattiva nħossien li tixel l-immaġinazzjoni, natuh din. U allura qed naħdem mal-kollaboraturi tiegħi qed nantiċipa jien se jkun l-end-riżulti. Jiena nixtieq li dawn iż-żewġ innaqduhom u ninterpretawhom u nippreżentawhom fin-narrativa ta' Emmaus biex il-Knisja f'Malta tiltaqa' mal-mulej u jħabbrilha l-kelma imma wkoll u jaqsam il-ħobs u allura fil-mument tal-qadi. Jiena naħseb li tajjeb ikonna narrativa mill-Testament il-ġdid biex aħna nkunu nistgħu meta ngħid il-pjan pastorali l-esperjenza ta' Emmaus. U allura inti għandek xi ħaġa li inkitbet 2000 sena ilu imma hija rilevanti llum u b'xi mod tirrealizza l-pjan pastorali se jwaslek ukoll għall-esperjenza tal-Qudiesa x'il-Qudiesa hija l-Emmaus ta' kull nhar ta' ħadd. Il-mulej fil-Qudiesa jispjeganna l-kelma sakemm mal-qassis ma jħassarix bl-omelija u jaqsam magħna l-ħobs jagħtina lilu nnifsu fl-Ewkaristija. L-esperjenza temmu sturu wkoll il-qadi fis-sens li dawn fetħu qalbhom għal dal li ma jafux minn kien u minflok ħallewh imur jorqod barra billi qalu ejja magħna għaliex sar din l-akkoljenza huma
L-ewwel album di tħeġġeġ, imma huma jilqgħuh laqgħu il-mulej Ġesu. Ta' min nirriflettu fuqha din ukoll. Aħna din biex ngħidu hekk sfidati, sfida kbira li nkomplu l-akkoljenza li aħna niċċelebraw fil-festa tan-nawfraġġju ta' San Pawl, niċċelebraw il-barka kbira li ġiet fuqna b'akkoljenza kbira ta' 276 nawfragu, mhux 2, mhux 27, 276. Fosthom kien hemm priġunier jismu Pawlu. U dan ġabinna biex nuża l-espressjoni sabiħa ta' Dunkarm l-oħla dawl, id-dawl li żjetħelu li huwa l-kelma ta' Ġesu.